Il-Ministru tal-Finanzi Clyde Caruana ħabbar li bl-aġġustament li fisser bħala storiku fil-faxex tat-taxxi 140 miljun euro se jitħallew fil-bwiet tal-ħaddiema. Farsa li nfix se jissarraf dan l-aġġustament tal-persuni wieħedhom u spjega li mis-sena d-dieħla l-ammont li taħtu ma titħallax taxxa ser jiżdied minn 9,100 euro għal 12,000 euro. Ir-rata ta' 15% ser tiġi applikabbli għal bejn 12,000 euro u 16,000 euro fi dħul. Dħul li jaqbes is-16,000 euro u jlaħħaq is-60,000 euro se jkun intaxxat bil-25%. Fl-istess waqt idħul li jaqbes is-60,000 euro se jibqa' intaxxat bil-35%. Għalli dan ifisser li persuni wieħedhom se jaraw tnaqqis fit-taxxa li jvarja bejn 435 euro u 675 euro fis-sena. Dan japplika wkoll għal miż-żewġin li jażlu li jħallsu it-taxxa b'mod separat. Fil-każ ta' koppji miż-żewġin l-ammont mhux taxxabbli se jiżdied minn 12,700 euro għal 15,000 euro. Ir-rata ta' 15% ser tiġi applikabbli għal dħul li jvarja bejn 15,000 euro u 23,000 euro. Dħul li jaqbes 23,000 euro u jlaħħaq 60,000 euro se jkun intaxxat bil-25%. Dħul il fuq mis-60,000 euro jibqa' intaxxat bil-35%. Kull min iħallas taħt din il-komputazzjoni ser jara tnaqqis fit-taxxa li jvarja bejn 345 euro u 645 euro fis-sena. Spjega li l-massimu fit-tnaqqis jibbenefikaw minnu daw kollha li għandhom dħul ta' aktar minn 28,700 euro fis-sena. Intant, mis-sena diħla wkoll l-ammont mhux taxxabbli għal ġenituri se jitla minn 10,500 euro għal 13,000 euro. Ir-rata ta' 15% ser tiġi applikabbli għal bejn 13,000 euro u 17,500 euro. Dħul li jaqbes 17,500 euro u jlaħħaq is-60,000 euro se jkun intaxxat bil-25%. Dħul il fuq mis-60,000 euro se jibqa' intaxxat bil-35%. Spjega li kull min iħallas taħt din il-komputazzjoni ser jara tnaqqis fit-taxxa li jvarja bejn 375 euro u 650 euro fis-sena. Qal li l-massimu fit-tnaqqis jibbenefikaw minnu daw kollha li għandhom dħul ta' aktar minn 21,200 euro fis-sena. Il-Ministru żied li apparti dan u lotja li tvarja bejn 60 u 140 euro fis-sena l min ma jaqlax aktar minn 60,000 euro, mal-20,000 familja bidħul medju u bżewġ tuliet se jifdallhom mal-1,800 euro f'butom bejn it-tnaqqis fit-taxxa u żieda fiċ-Children's Allowance. Il-Ministru Caruana semma wkoll li l-Gvern se jkompli jinkoraġġixxi l-iskemi privati ta' pensjonijiet. Għal dan il-għan, fil-każ tal-ħaddiema tiegħu, il-Gvern se jkun qed jikkontribwixxi direttament billi jħallas daqskemm iħallas l-individwu fl-iskema tiegħu sa massimu ta' 100 euro fix-xahar.